Il-Kummissarju għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvira ħeġġet għal aktar miżuri biex aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u javvanzaw fil-karriera tagħhom. F'konferenza li tellet brabta mal-Jum Internazzjonali tan-Nisa, is-Sinjura Lajvira qalet li f'Malta hawn nuqqas ta' nisa fir-rwol maniġerjali. Qalet li ħafna min-nisa li qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol mhux japplikaw għal promozzjonijiet għaliex ir-responsabilità tal-familja taqa' aktar fuqhom milli fuq l-irġiel. Il-work-life balance ħafna drabi qed iżżomm lura lin-nisa qed jidħlu fis-suq tax-xogħol, imma minħabba li m'hemmx dak il-bilanċ u li imħabba r-responsabilità tal-familja taqa' iżjed fuq il-mara u r-irġiel allura għandhom bżonn jingħataw l-opportunitajiet biex ukoll jipparteċipaw fit-trobbija tat-tfal tagħhom. In-nisa jitilfu ċerta promozzjonijiet, ma japplikawx għal ċertu pożizzjonijiet. Qalet li riċerkaturi li kumpaniji li għandhom bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja, il-produzzjoni tagħhom hija għolja. Il-Professur Godfrey Pirotta mid-Dipartiment tal-Public Policy semma kif minkejja li żdiedu l-opportunitajiet u hawn aktar nisa kwalifikati fis-soċjetà Maltija għad trid tadatta għal dan il-fatt u tinbidel. Imma is-soċjetà tagħna għad baqala traits kulturali li għadha ma tistax tifhem istess li s-soċjetà u d-dinja nbidlet u magħha tinbidel hi wkoll. U allura toħloq dak l-ambjent ġdid biex il-mara Maltija ikollha sodisfazzjon tal-ħajja tagħha wkoll. Preżenti għall-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli li ħabbret li l-Gvern se jniedi l-ewwel strateġija dwar l-integrazzjoni u l-ugwaljanza bejn is-sessi. Fl-istess waqt ħabbret li Malta se ddaħħal fis-seħħ il-protokoll dwar il-Konvenzjoni ta' tneħħija ta' kull forma ta' diskriminazzjoni kontra n-nisa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.